It-tnaqqis fil-persuni f'Malta li qegħdin jgħixu f'riskju ta' faqar matul is-sena li għaddiet wassal biex pajjiżna jirreġistra s-seba' lanqas rata ta' nies li qegħdin jgħixu mċaħda mill-aktar affarijiet essenzjali fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Iċ-ċifri juru li matul is-sena li għaddiet madwar 33 miljun persuna jew kważi 7% tal-popolazzjoni Ewropea kienet qiegħda tgħix imċaħda mill-aktar ħwejjeġ bażiċi. Dan ifisser li ma setgħux jaffordjaw minn tal-anqas 4 affarijiet li huma meqjusa minn bosta bħala neċessarji sabiex jgħixu ħajja xierqa. Fost oħrajn li jiklu laħam uħud b'mod regolari, li jagħmlu btala darba fis-sena, li jkollhom television u magna tal-ħażil u li jżommu d-dar sħuna. L-istatistika turi li matul is-sena li għaddiet, Malta kienet mal-anqas grupp ta' pajjiżi li ċ-ċittadini tagħha kienu f'din il-qagħda. Fil-fatt kienu biss pajjiżi meqjusa fost l-akbar sinjuri fl-Ewropa bħall-Iżvezja, il-Lussemburgu, il-Finlandja, l-Olanda, l-Awstrija u d-Danimarka li kellhom rati aħjar minn ta' Malta li kienet ta' 3.3% u li kienet tfisser ukoll 3% anqas mill-medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Imqabbel mal-2016, Malta reġistrat ukoll l-akbar tnaqqis fil-persuni li kienu mċaħda severament mill-aktar affarijiet bażiċi. Fil-fatt, in-numru ta' persuni li kienu f'din is-sitwazzjoni fl-2017 naqas għal 14,000. Dan meta fl-2012, fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista, in-nies imċaħda severament kienu jammontaw għal 37,000 brata ta' aktar minn 10% u ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea ta' 8.9%. Din l-istatistika tikkonferma kemm il-miżuri soċjali li ħal-Gvern f'dawn l-aħħar snin fosthom id-dħul tal-in-work benefit, il-garanzija għaż-żgħażagħ, it-tapering tal-benefiċċji soċjali, iż-żieda fil-pensjonijiet u f'benefiċċji soċjali oħra waslu għal titjib fil-qagħda ta' dawk l-aktar fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. Tikkonferma wkoll kif it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna qiegħed jilħaq lil faxex kollha tas-soċjetà.